Xogħolna bħala oppożizzjoni huwa li nifhmu l-isfidi tan-nies u nfasslu soluzzjonijiet, inklusa l-bdiewa Maltin u Għawċin li jagħmlu servizz tant essenzjali għalina lkoll. Dan qalu Tony Bezzina, il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista għall-agrikoltura, is-sajt u l-provvista tal-ikel waqt laqgħa li saret mal-għaqda bdiewa attivi. F'din il-laqgħa ġew diskussi diversi sfidi li qed isibu ma' wiċċhom il-bdiewa li aktar kemm jgħaddi żmien aktar qegħdin jikbru. Ġie diskuss ukoll x'jista' jsir sabiex ikun hemm titjib fuq proġetti u kunċetti li qegħdin jiżviluppaw preżentament bħal proġett New Water li jissupplixxi lil bdiewa bl-ilma għat-tisqija għalkemm numru kbir ta' bdiewa fin-nofsinhar ta' Malta għadhom mhux igawdu minn dan il-proġett. Fil-fatt waqt din il-laqgħa semma wkoll il-bżonn li dan l-ilma jintuża b'mod aktar għaqli sabiex igawdu minnu l-bdiewa ġenwini kollha ta' pajjiżna. Ġiet diskussa wkoll il-problema fil-prezzijiet tal-qbiela li qed iwasslu għal pis proporzjonat fuq il-bdiewa. Dan qed ikompli jeddet il-futur ta' din l-industrija u jitfa' dubji kbar dwar il-vijabilità tal-qasam. Għaldaqstant id-deputat Tony Bezzina saħaq li jeħtieġ li jkun hemm aktar ħsieb fuq l-użu aktar għaqli tal-art permezz ta' metodi teknoloġiċi avvanzati li jassiguraw provvista aktar effiċjenti ta' ikel.